Kif taraħ anki d-dera tiegħu tfakrek f'kompożitur klassiku. Minkejja ċ-ċokon tiegħu fl-età tenera ta' 9 snin, Gabriel Cordina jimpressjonak bil-mod kif meta subajh imissu il-pjanu isir ħaġa waħda miegħu, fejn ġismu jingħaqad f'armonija mal-pjanu u l-kompożizzjoni li jkun qed idoqq. Gabriel ilu sa minn 4 snin idoqq il-pjanu u qalilna li jitħarreġ ġieli 4 sigħat kuljum. Għaliex iħobb il-pjanu? Because I wanted to be like my parents. My mom plays the violin. She's also a very good composer. And my papa plays the tuba. I was very interested in trying a very new instrument and very happy to put my fingers on the keyboard. L-aħħar kunċert li ta' kien fl-Awstrija fejn daq is-silta Birds tal-kompożitur Amerikan Seymour Bernstein. L-aktar esperjenzi prestiġjużi meta daq fir-Royal Albert Hall f'Londra u f'Carnegie Hall fi New York. Kif iħossu meta jdoqq quddiem sala nies? I feel confident. At first I feel excited a bit, and then I turn into confident. It's just me and the piano. Gabriel għandu ħafna talenti. Minn barra li huwa pjanist eċċezzjonali, diġà qed jikkomponi l-mużika oriġinali tiegħu. Pjanist versatili ħafna fejn għandu ħila kbira fid-daqq tal-mużika jazz ukoll. Gabriel iħobb ukoll l-arti ta' tpinġija, kull forma ta' arti tinteressah. Staqsejtu x'inhi l-ħolma tiegħu. My dream is to become a very good musician and a very good doctor, and to also direct films. I also did some small stop-motion movies. Gabriel, Mariella Kassar Cordina, qalet lil TVM News li tirringrazzja l-Kunsill Malti għall-Arti li permezz tal-appoġġ li jagħtu. Gabriel qed jikkompeti f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Bla dubju, isem Gabriel Cordina se jibqa' jissemma fejn f'din l-età tenera diġà qed iservi biex jagħmel isem għal Malta mal-4 tirjieħ tad-dinja.